L-aktar ktib importanti għalina l-insara huwa l-Bibja. Iżda xi niġu hawnhekk fil-Knisja, il-Bibja tinqralna minn ktib speċjali, jissejjaħ il-lezzjonarju. Nhar ta' Ħadd minn dak ktib speċjali jinqraw 4 siltiet. Dawn huma l-ewwel qari, is-Salm responsorjali, it-tieni qari u l-Evanġelju. La darba din hija l-kelma tal-Alla, din ma tinqarax minn kull post kwalunkwe, imma hemm post partikolari. Dan jissejjaħ l-ambone. Il-kelma ta' Alla mhux sempliċement tinqara, iżda tixxandar u dak li jxandara jissejjaħ il-lettur. Waqt l-ewwel parti tal-liturġija tal-kelma noqogħdu bil-qiegħda. Dan sabiex ikollna widnejna miftuħa u qalbna attenta għall-kelma ta' Alla. Ejjew għalhekk nimpenjaw irwieħna sabiex iġu fil-ħin għall-quddiesa. U hekk bħal studenti miġbura quddiem li mgħallem tagħhom, aħna wkoll nkunu hawnhekk preżenti sabiex nisimgħu il-kelma ta' Alla.